Colin Muscat jinsab fil-periklu tal-mewt u raġel u mara oħra ttieħdu l-isptar għall-kura waqt li 6 persuni ħelsuha ħafif wara splużjoni li seħħet għall-ħabta tas 2:15 wara nofsinhar fl-inħawi magħrufa bħala tal-Qadi is-Salini limiti tan-Naxxar. L-inċident seħħ quddiem il-kamra tal-Għaqda Piroteknika 11 ta' Frar ta' San Ġwan. Il-vittmi huma żewġ irġiel ta' 25 u 36 sena residenti ħad-Dingli u l-Mosta rispettivament, kif ukoll mara ta' 29 sena li toqgħod il-Mosta, waqt li Muscat qed isofri minn feriti serji kawża ta' ħruq f'diversi partijiet ta' ġismu. Il-kundizzjoni ta' żewġ persuni l-oħra s'issa qatt mhix magħrufa. Mill-informazzjoni mill-post jirriżulta li n-nar kien miġbur barra il-kamra tan-nar hekk kif id-dilettanti tal-Għaqda li huma l-koll liċenzjati kienu qegħdin idaħħlu n-nar fuq ġewwa fit-tmiem ġurnata oħra ta' ħidma. Jirriżulta li d-dilettanti tan-nar il-koll liċenzjati kienu qed iħejju biex flimkien jarħula lejn il-munxar għal festa ta' din il-lokalità f'Għawdex. F'kummenti fil-post viżibilment emozjonat, Franz Xwierer, President tal-Għaqda Piroteknika 11 ta' Frar, tkellem mal-medja dwar dak li kien għadu kif seħħ. Ikkun għaw 7 persuni, imma 5 minnhom ħarġu oraj u 2 l-oħra ġiġa qegħdin l-isptar li jkollu verjati għal xi ġrieħi ħfief li ġarbu. U bħala kamra kollox liċenzjata? Il-kamra kollox liċenzjata u bil-permessi tal-pulizija u kulħadd bil-liċenzja neċessarja li kien hemm bżonn. U waqt li kontu għadin hawnhekk jiġifieri il-volontira minuntis fil-kamra tagħna x'kienu qegħdin jagħmlu eżattament? Konna qegħdin indaħħlu x-xogħol il-ġewwa biex nitilgħu il fuq. Fil-post issejħu membri tal-Protezzjoni Ċivili, diversi vetturi tat-tifi tan-nar kif ukoll mis-St. John Rescue Corps u l-Explosive Ordnance Disposal tal-Forzi Armati ta' Malta li kkoperaw flimkien biex neħħew il-periklu. Dan hekk kif quddiem il-kamra tan-nar kien hemm xi nar żgħir li poġġa riskju li jseħħu splużjonijiet oħra. Persuni fil-post li tkellmu ma' Net News irrakkuntaw kif għall-ewwel semgħu bħal murtal wieħed illi ħa qabel imbagħad seħħet l-isplużjoni ewlenija. Irrakkuntawna kif fortunatament in-nar li ħa kien fuq barra tal-kamra għaliex li kieku l-inċident seħħ fuq ġewwa, it-traċedja setet kienet fermar. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat Marsen Farrugia illi ħatret diversi esperti biex jassistuha. L-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. Fuq Twitter, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija awgura fejqan ta' malajr lil feruti fil-waqt li tenna li kemm huma kif ukoll dawk qrib tagħhom jinsabu fit-talb tal-poplu kollu. Fil-post kien hemm ukoll numru ta' deputati fosthom Kristi De Bono u Claudette Buttigieg.